YouTube u anka ta' Facebook li qed isimgħuna llejla. Nirringrazzjaw l-Alla li qegħdin magħna intom ukoll, anke jekk forsi ma stajtux tiġu preżentament il-Knisja u nifhem għax illum l-erba' u kulħadd ikollu d-dmirijiet tiegħu, però nilqakom insellmilkom u għandi l-pjaċir ngħidilkom għax lill-aħwa li għandi hawnhekk qudiemi diġà għattilhom it-titlu tal-kelma li tani l-mulej llum hija daqsxejn jibsa li nagħmluha ma bis-saħħa tal-Alla nistgħu nagħmluha. Hija nidbismu fil-maltemp u ma nħabblu rasna fuq xejn. Amen. Niftħu l-kelma u naraw kif inhu possibbli għax il-mulej dejjem jallimna bl-ispirtu tiegħu u hija mmorru Filippin 4 vers 6. Li hija skrittura, jekk jogħġobkom iftħu l-Bibja, skrittura li hija familjari ħafna magħna l-Kristjani li jinna nisimgħu il-kelma ħafna u naqrawha wkoll. Hija bażika, però il-mulej jallimna illi jekk veru nagħmluha, għax il-basic ma nagħmlux, ħajjitna tinqaleb ta' fuq tkun differenti u nistgħu vera nbismu fil-maltemp. Mela mmorru Filippin 4 vers 6. Filippin 4 vers 6. Nafuha sew. Li tajtek. Tħabblu raskom b'xejn. Fit-talb kollu tagħkom itolbu u uru lill-Alla x'jkollkom bżonn. Unżu ħajr. U slim ta' Alla jien għamilt underlined, slim li għaddi kull mal-moħħ jista' jifhem, iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Smajnija, rajnija, hija daqshekk sempliċi, però hija daqshekk iebsa. Għax naħseb wieħed mill-aktar nubiet tal-Kristjani mhuwiex li nisirqu jew li mmorru nagħmlu affarijiet li fid-dinja konna nagħmlu, imma li ninkwetaw. U ħanibda d-darba mhux bħolma tiegħi. Avviċinatni oħt u qalt li please pastor issemminix bismi. Qalt li mantik il-go ahead u l-permess li tajt il-ħolma għax nemmen li dil-ħolma li kelli kien għal-ġid tal-aħwa kollha. Ħanajdilkom u nagħmel dak li jiena wetta. Dil-oħt jiena nafa ħafna u hija mara Alla. U naf li l-ħolma li kellha kienet veru profetika. Ftakru mara Alla. U ftakru x'għattilkom fl-introduzzjoni, ma semmawiex il-YouTube u l-Facebook, li meta għattilkom li n-mulej jgħid li n-nies tiegħi jiġġarfu minħabba nuqqas tarfien, mhux in-nies hemm barra. Mela din hija mara Alla li kellha dil-ħolma u ħolmot hekk. Kienet qiegħda fi knisja u ġiet ir-rapture. Raċi jaħwa, sħaba, u ħbib tagħha tilajn. U li dejjem taqra l-kelma baqgħet l-art. Għalhekk qalt li semminix, ovvjament, u se tgħid il-kulħadd li fil-ħolma baqgħet l-art. Mara Alla l-aħwa. U dak il-ħin ixxukjat ruħha bdiet tħares fil-knisja, tħares madwarha. Tara li sħaba aħwa mux għatinem, kienet taf li r-rapture, imma lix ħallejtni għam, mulej. Xamilt ħazin, missier, il-kollu bil-bibja fidi naqraw niprofa namila xamilt missier. Xamilt mulej, għalix ħallejtni għaw, għaltlu. Għalt li pastor kem kienet reali dil-ħolma kif qomt. Għalt li f'daqqa waħda nara l-ġessu ġej. ħdejja. Għalt li xinġi ħdejja kiteb. Nafu li l-mulej ħobb jikteb meta jrid iwassal messaġġ. U Alla għaliex. Għax din l-iskrittura m'għamlitix. U kitbilha minħabba S-T-R-E-S. Minħabba l-istress. Li jint kont tagħmel fuq ħajtek. Għax kont ħares lejn iċ-ċirkostanzi u tagħti każ ta' madwarek. Għax jiena kmandajtek u għatlek
U narġa' naqra l-iskrittura minn Filippi 4:6. Mulej kmandano għalinna, tħabblu raskom b'xejn. Għalinna fit-talb kollu ta'kom. Itolbu u uru lill-Alla x'għandkom bżonn. U iż-żuħħar faħru kif faħarna l-mulej. U x'jiġri meta tagħmel hekk bħala konsegwenza? Smawha, is-soltu kont nieqaf sem bħala skrittura meta nikkwota. U s-slim talla, il-paċi talla, is-slim li għaddi kull mal-moħ jista' jifhem bl-Ingliż qiegħda which surpasses all understanding. Jiġifieri li aħna ma nistgħux nifhmuh da slim. U di tfakkarni f'meta Ġesu qal lill-apostli natikom is-slim tiegħi dak is-slim li intom tarfuh imma ħaddieħor ma jaħfuhx għax mhuwiex tiegħi. Mela aħna suppost narfuh dak il-paċi, għandna paċi fil-qalb minkejja l-maltemp. Għandna paċi fil-qalb minkejja mhux qed inħossuna sewwa. Ma naħsibx li huwa kombinazzjoni li llum ħuna Nikolaj kienet iddoq u jkanta li jirringrazzja l-Alla li huwa konstant. Għax nirringrazzjaw l-Alla lih li huwa dejjem konsistenti fl-imħabba. Għax aħna l-maltemp. Għax aħna daqqa nkunu tajbin u daqqa nkunu ħżiena. U daqqa nkunu happy, u daqqa jinqala xi ħaġa u nkunu down, u daqqa nibku, u daqqa depress, u mbagħad narġgħu nifirħu, u narġgħu praise the Lord, u narġgħu naqgħu. Grazzi mulej li hu konsistenti, u grazzi mulej li ħajdinna jien l-istandard. Għax l-istandard huwa dak li jżommna stabbli minkejja li aħna qisna bandiera tixxejjer mar-riħ. Et ngħid għalija, u qed ngħid għalikom, u qed ngħid għal kulħadd. Għax dik hija n-natura tal-bniedem fil-li okay u fil-li maħniex. Aħna nies vulnerabbli emozjonalment, però tiftakru xi ġralu Pietru. Meta l-fokus tiegħu waqt il-maltembata ma baqgħetx fuq Ġesu, imma ħares lejh innifsu u lejh iċ-ċirkostanzi beda jereq. Imma meta Pietru għajneħ kienu fuq Kristu waqt il-maltemp beda jimxi fuq l-ilma u għalhekk qed ngħidilkom illum skont dak li tani l-mulej dal-għodu mur għajdilhom li jien inħobbhom, mur għajdilhom li jifmu l-Evanġelu xotja tajtom permezz ta' dem biex huma jistgħu jkunu stabbli u ma jibqgħux jixxenglu lejn mulaw u jħarsu lejn iċ-ċirkostanza u jħarsu lejn il-finanzi jew nuqqas ta' finanzi u jħarsu lejn l-affarijiet materjali u ħaġa u oħra. Jew lejn l-aħwa stess. Le, il-mulejet jallimna, ejjew nifukaw fuq dak li għalinna Kristu u jekk nifukaw fuq dak li għalinna Kristu inkunu fi slim. Għalhekk hawnhekk l-iskrittura tgħidilna u għamilt underline. Nizzuħqar, nitolbu xirridu u hekk bil-fidi naturalment inkunu fi slim mal-mulej, fil-paċi mal-mulej li dik il-paċi li aħna laqqas biss nifhmuha bħal umani. Mela jansaqsu li nfusna għaliex m'għandniex paċi xi wħud minna. Għaliex imdejqin? Għaliex qed inħossuna dawn? Tajdu li għax għandna ġisem. Għax nimxu fil-feelings, għax aħna għandna l-feelings. Però jekk nimxu b'revelazzjoni kif għattilkom fil-bidunet, b'revelazzjoni għax hawn minn ġitart, u jiena tkellimt fuq il-mulej tani dal-għodu li nies għandhom nuqqas ta' arfin u revelazzjoni għax information għanna, kolħat jaqra l-Bibja bħali. Imma minħabba li m'għandniex revelazzjoni ta' dik il-qawwa li tgħix fina, dak l-istess spirtu li qajjem it-tifla ta' Ġajru, dak l-istess spirtu li qajjem il-Lażru, l-istess spirtu li qajjem lilu nnifsu mill-mew, dak l-istess spirtu jgħix ġo fina, meta nkunu nafu li għandna dik il-qawwa, kif nistgħu nkunu mdejqin meta nafu li aħna dejjem rebbeħin? Għalhekk il-mulej jgħidilna jien l-istandard I am the banner, I am nissi. Immaġina meta tkun qiegħed fi gwerra inti maladu ikollok il-bandiera ta' Rom, tim taw u tim li ħoraw. U meta inti kollok is-soldati u jkollok bandiera miexi, turi li ma naħa int. Issa l-bandiera tagħna
flimkien ma' Kristu, se tkun il-vittorja fi Kristu u qed nuruha l kulħadd u qed nitbismu fil-maltemp u qed inħossu fil-paċi tal-qalb, jew il-bandiera se tkun tan-naħa l-oħra fejn qed nimxu bl-emozzjonijiet u b'dak li jidher u minn għalina li nkunu tal-mulej u ma nafux kif l-għadu qed iqarraq bina billi ġarna nħarsu li il-maltemp minn flok lej Kristu. Noqdu attenti l-aħwa biex ma nibqawx l-art. U jalla dak li qed ngħid lilkom ngħidu għalija l-ewwel waħda, jiena umana wkoll bħalkom, jiena wkoll imbagħti, jiena wkoll imweġġa, jiena wkoll nara ċerti affarijiet. Imma jekk id-deċiżjoni tiegħi għandha tkun li nħares biss lejn Kristu mhux lejn ħaddieħor, li nħares biss lejn Kristu mhux lejn ċirkostanzi ta' ħajti li huma bsin kemm huma bsin, nimxi fuq l-ilma, nimxi fil-maltemp u nitbissimlu u kif għattilkom ngħidlu iskot letteralment u jiskot. Din hija il-livell li l-mulej iridna naslu fih. Ma nistgħux nibqgħu iktar Kristjani karnali, ma nistgħux nibqgħu iktar Kristjani immaturi, ma nistgħux nibqgħu iżjed Kristjani li nħarsu l-hemm u l-aw u l-hemm. Kemm hemm nies ngħidu li ma niġix il-knisja 30 euro l-erba' flaxija. Jew il-ħadd doppja 30 euro sewwa ħanitlifhom mura x-xogħol hu. Meta nisma' xi ħadd jgħidli hekk tafx niftakar fit-30 biċċa tal-fidda. Meta ngħid li Ġuda biddel il-Kristu ma' 30 biċċa tal-fidda. U għadna l-istess spiritu, l-istess affarijiet li jgħiduli le m'għadniex niġu għax naqla lira kif trid ikolli lira l-familja. Ma nafux li l-kelma tal-la tgħidlek li l-imħabba l-flus hija l-bidu tal-ħażen. The love of money is the beginning of evil. Int ma li ma bandiera se tkun mal-evil jew ma twajjeb. U ħafna minna jaħsbu li qegħdin ma twajjeb, però ħalla li walla li jara kollox jaf. Li uħut jgħidu bil-fom biss li qegħdin ma twajjeb għax bl-aġir tagħhom qegħdin mal-ħażin. Kemm naf nies mhux fuq il-flus biss imma qed nitkellem naqra fuq il-finanzi bħalissa. Naf persuni li kienu msejħin għall-Evanġelu, imsejħin li huma letteralment għall-Ministeru l-mulej kellimhom u ferħ kbira se jservu l-Alla. Fejn qegħdin illum? Jagħmlu x-xogħol naturali tagħhom biex jippliżjaw lil familthom, biex jippliżjaw il-ħaddieħor, għandhom il-liri u llum imdejqin għax tilfu kollox. Tilfu l-familja u tilfu l-kuntentizza u l-slim u l-paċi ta' Kristu. X'inhu l-iskop li ngħixu biex ħanżommu magħna, ħandaħlu magħna il-flus ġod tebut. Ħandaħlu magħna l-emozzjonijiet ġod tebut. X'inhu l-iskop? Wieħed għandu jifhem l-unika skop li aħna qegħdin ngħixu l-aħwa. Mhux li ma jkollniex mal-temp saqsi lili ka jkollniex mal-temp bħala pastors ta' knisja. Ħanedikom storja veru. Darba, mhux l-istejjer l-oħra mhux veru imma darba kien hemm pastor ta' knisja kbira u kien evangelist l-aqwa. U il-nies tal-pajjiż dejjaqhom u qabduh u tefgħu l-ħabs. U x'intefgħu il-ħabs wara l-gradi. Bil-bibja fidu, iqattal-ħim mal-mulej, ifaħħar l-Alla, ħassu dejjem iżjed viċin il-missier tiegħu. U qabel ma miet għal dat diskors. Meta daħlun il-ħabs, ħasbu li daħlun il-ħabs. Imma ma kinux jafu li meta daħlun il-ħabs, poġġewni viċin il-paċi u slim tal-qalb ħafna iżjed minn meta kont pastor ta' knisja xi nies ħajjewni ma flaħx iżjed nibbetelja mal-affarijiet naturali u għal il-ħabs għalkemm konnu pjaċir inxandar isem il-missier tiegħi kien meta kont pastor mhux meta kont il-ħabs. Forsi bid-bissima imma ngħidilkom li għandu raġun. Jien m'iniex qiegħda f'ħabs għax grazzi l-mulej għandi il-libertà fi Kristu, però naf x'rid jgħid. Għax daqqa rridu nikkumbattu ma' dak, daqqa rridu nikkumbattu ma' dik, daqqa rridu nagħmlu xi ħaġa biex nippliżjaw dawk l-aħwa, daqqa rridu mamma mia il-mixja tal-ħajja jiddiġa jibsa kif inhi.
Aħseb wara l-mixja ta' ħajja ta' mexxej. Kemm trid tkun iktar diffiċli. Darba grazzi l-mulej meta ħija Ruben kienet jippritka hawnhekk. Fl-aħħar bħalma nkun il-pilot ngħidlu itlob għalija wkoll pilot l-aħħar li jitlaq wara li tsenna l-kulħadd. Ma kienx jaf assolutament x'inhu jgħid, imma waħda kien mill-Ispirtu talla, imma niftakar li waħda mill-affarijiet li qal li kemm kellek ħajja jibsa pastor. Sa dak x'jaf li jiena kelli l-ħajja kif inhi. Għatlu grazzi mulej li tkellimt. Min fommu, għatlu mela mux jien biss qed nara li jibsa ħajti, għax kultant ngħidlu ma jien qed nesaġera. Forsi jien qed inħossa hekk li kultant ma nkunx niflaħ iżjed, li kultant I want to quit, jew konna ngħidlu ma niflaħx mulej iżjed għal dak kollu. Imma mbagħad niftakar that his grace is more than enough for me. U nibqa' għaddejjin u ngħaddejjin minkejja ċ-ċirkostanzi u minkejja mal-temp. U dik il-kelma li forsi għalih kienet sempliċi, ħarriġek dak, kemm kellek ħajjibsa pastor, dak x'jaf li ngħaddijina. Minkejja li juħija fi Kristu. Kienet rifuġju għalija. Għax dak il-ħin jinfimt li l-Ispirtu talla qed jara kollox. Li l-Ispirtu talla li qed jifhimni. L-Ispirtu talla jaf li vera il-ħajja tiegħi mhijiex faċli, mela mhux qed nesaġera jien. U meta inti tħossok mifhum, għandek l-ewwel ċavetta tal-healing. U aħna nafu that the Lord is the healer u nafu wkoll li Alla permezz tal-Ispirtu talla li jitkellem jitina r-refugju u jitina l-komfort. Grazzi mulej. U għalek, meta kontet niprepara dil-kelma f'jumej, għax il-pastor il-biraħ l-ula għalli nar l-erba fidejk, għatlu impossibli. L-ewwel ħaġa li ħarġet minn fommi għal impossibli. Għatlu l-erba jkolli t-tfal, jkolli l-homework, l-affarijiet naturali, kif nista' għandi xorti niġi, għalli nar l-erba fidejk. Murajdlu l-pastor, għatlu mulej, kif ħanamila? Kif ħanamila li mmur nar l-erba nipriet? Mhux biex nattendi, għax li nattendi wkoll jibsa l-erba, bid-dmirijiet ta' kuljum, bit-tfala u minn għandu tfal żgħar jaf xi ġifieri. Sewwa, imma l-mulej għamilha possibbli. Għax għatlu mulej tini l-kelma inti u tajjeli 50 żmien u x'inġi għalli nar l-erba raġa' fidejk. Għamiltlu hekk, għatlu hekk għal is-Sinjur u ġejt. Grazzi mulej li tani dil-kelma li l-ewwel. Għax l-ewwel ma għallem li jien għandi bżonn ma jkollix stress u ma ħabber rasi fuq xejn. Jiġri nara x'nara, isu ma tiġri xejn, nitbissem fil-maltemp. Mela l-ewwel ma rrid ikolli revelazzjoni jien, ħijas. Biex ma jmurx jiġri li jien dak li qed ngħid il-ħadd ieħor biex ma jiġrilux. Kif qal Pawlu, San Pawl, li jalla dak li qed nipriedka nagħmlu vera ħalli ovvjament isibni denju mhux ħallini l-art. Sewwa, u qed ngħid lilkom noqogħdu attenti l-aħwa. Jekk hawn xi wħud minna li għadna mbagħtu mill-istress, mill-ansjetà li naf li hija xi ħaġa li tiġi istint u naturali fil-bniedem. U nkwid żejjed, indmu l-lejla ħalmu lej ħajtina l-opportunità li nindmu minn da fil-imħabba tiegħu ħalli nkunu ċerti li dak li preparanna s-Sinjur narawh. U mhux naħsbu li qegħdin dinna ħamal mulej u nkunu man-naħa l-oħra. L-aħwa. Qed nitbissem għax ħarġa iftakart fit-tifel, fiż-żgħir. Mela biex nagħtikom eżempju, damar. U fittex il-karus. Dejja naqax għandu tal-flus. U xin nizzel il-flus mill-karus, l-għali ma għandu kważi xej. U ġim bikkem ħdejja, mami, għalli, zdaj, tluwa, I'm broke, għalli, senamil, I'm broke. Għatlu fissem Ġesu Kristu, you are rich, because our Lord is rich, u dak li għandi jien għandek inti, u dak li għannaħna għandek inti, u inti ma tafx that you're rich and you're saying that you're broke, meta fil-realtà mhux veru, u inti qiegħed temmen gidba. Għat, wow, din hija xi ħaġa ta' min nitkellem fuqha. Għatta x'hekk nagħmlu aħna. Nitkellmu dak li naraw. Jekk aħna m'għandniex
forsi flus ħadd nitkellem fuq flus sal-aħħar tax-xahar u ngħidu m'għandniex. Il-mulej qed jgħidlek, jien provdejtek kollox, għalhekk tħabber rasek għal xejn u għalhekk biss bit-talb itlobni xi trid u jtik kollox. U jkollok ukoll il-paċi tal-qalb. Qed tifhmu għaliex aħna kultant bħat-tfal iż-żgħar infittxu fil-karus. U ngħidu fadalli 5 euros kif irrid ngħaddibja sal-aħħar tax-xahar. Imma mbagħad niftakru f'din l-iskrittura, anke noqgħod fuq din l-iskrittura biss li hija l-unika skrittura, mhux l-unika għandi ħafna skritturi, imma li hija l-iskrittura maġġuri ta' dil-kelma li tani ukoll ħafna. Ħanipprova sad-disa llum nieqaf minħabba li huwa l-erba', okay? Imma nagħtikom il-krema li tani l-mulej, l-assenza u nimxu minn hemm. Qed tifhmuni l-aħwa. Għaliex irridu nobdu din l-iskrittura? Għax jekk ma nobdu skrittura waħda daqsikrikum qed nobdu l-ebda skrittura? Dnibna f'waħda dnibna f'kollox? Kieku mhux hekk lil din l-oħt il-mulej kien se jħalliha l-art. Għalhekk biss għax kienet tinkwieta. Għax kienet ħares lejn ċirkostanzi tagħha minflok tiffoka fuq dak li għal Kristu fuqha. Wow. Naħseb hawn nies kieku jibqgħu l-art minn dak li nara jien bajnejja kważi kulħadd ibati mill-istress u mill-ansjetà llum. No, f'isem Ġesu Kristu nikkensiljawha u ma ninvestux iżjed fl-affarijiet bla sens, ma nħallux il-dan moħħ jaħseb ħsibijiet tad-dinja. U hawn min tant jaħli flusu f'ġismu u min jagħmel xufteħ u min jagħmel wiċċu u jien man jagħmel hekk u min jagħmel hekk u l-mulej kellimni u jgħidli tinvestix fil-ġisem ma jfissirx li ma neħdux ħsieb ġisimna ta' u ma jfissirx li ma noqdux attenti wkoll għax ovvjament min jikol żejjed għandu dnub tal-gugla ta'. Tinvestix fil-ġisem imma l-mulej jgħidlek investi fl-ispirtu u tħabber rasek għal xejn. Naraw fit-2 Korintin 4:16 jgħidilna ngħixu bil-fidi. Għalhekk ma naqtawx qalbna għax imqar jekk ara xkuraġġ jagħmlilna l-mulej dejjem jgħidilna taqtax qalbek. Għax imqar jekk il-bniedem ta' barra jitħassar, għalhekk qed jgħidilna l-mulej biex ma ninvestux f'dal-ġisem għax se jispiċċa. Il-bniedem ta' ġewwa dak li investa fl-ispirtu, dak li foka fuq Ġesu mhux fuq iċ-ċirkostanzi, x'jagħmel? Jiġġedded minn jum għal jum. Ħaniġġeddu minn jum għal jum. Jon kella se nibqgħu nimxu l-istess rutina thinking li qegħdin sewwa mal-mulej u ma nkunux. L-aħwa huwa tant worth it. Huwa tant worth it li nimxu fl-ispirtu. U jiena din il-ħolma oħra li kelli, iva, jkolli diversi ħolm spirituali, profetiku, naqsam magħkom, ma kontx se naqsam magħkom. U ma kontx se naqsam magħkom l-aħwa għax date night daw jgħidulek dix taħseb li wow, kif rat li l-annifissa għat nevita naqra paroli u ma ngħid xejn. Ma kontet nitkellem ma' żewġ aħwa li huma viċin tiegħi spiritwalment u għandi fiduċja fihom. U dawn iż-żewġ taħwa, it-tnejn li huma qablu miegħi li din il-ħolma jien għandi nixxerja. Għax il-mulej tajjeli mhux għalija imma tajjeli għal ġiet tal-Knisja. Però qabel ma nixxerja, tlu mulej qed niddejjaq nixxerja. Ma x'tagħmel il-mulej kemm ħelu tani skrittura. U għalli aqralhom di l-iskrittura qabel ma tajda għax il-mulej jipproteġik. Mela morru f'di l-iskrittura li qed ngħidilkom li hija mit-2 Korintin, morru hemmhekk irridkom tarawha minn se ngħidha il-ħolma qabel ma tarawha bajnikom. It-2 Korintin uħorġu l-kelma minn m'għandux lesta qudiemu vers 12. 2, għattilkom skużawni. It-2 Korintin
Ħanara li qed nikkwota sewwa. Naf li vers 12 Nix bil-fidi għattilkom. Fejn Pawlu jgħid jekk mhux bil-ġisem jew mingħajr il-ġisem jiena ma nafx. Min saba l-ewwel jgħidli jekk mhux bil-ġisem jew mingħajr il-ġisem jiena ma nafx. Nuqqas huwa tiegħi mhux tal-mulej, it-tieni Korintin jiena ktibt 12 naħseb ħanara kif ngħid. Wasalt, nafna, tiftakruha? Ibza, għawara, 12. 2 Corinthians 12, vizjonijiet u revelazzjonijiet, ok? U ħanibda minn vers 2 fin-nofs tiegħu. Sibtuha? 2 Corinthians 12, vizjonijiet u revelazzjonijiet. Kapitlu 12 fin-nofs. Jekk mhux bil-ġisem, ġifieri vers 2 fin-nofs ta' vers 2. Jekk mhux bil-ġisem jew mingħajr il-ġisem jien ma nafx, dan Alla jafu, sibtu right, skużawni, ovvjament hemm il-weakness tal-umanu. Vers 3. U naf li dan il-bniedem kien maħud fil-ġenna. Jekkux fil-ġisem jew mingħajr il-ġisem jien ma nafx, dan Alla jafu, u sama jingħadu ħwejjeġ li ma tfissirhomx bil-kliem u li ebda bniedem ma jista' jgħidhom. B'dan niftaħar jien, Pawlu qed jgħid, imma bija nnifsi ma niftaħarx. Ħlief b'dak li hu dajjef fija, għadni kif għattilkom hemm id-djufija tiegħi u vera. Għax kieku rrid niftaħar, ma nkunx qed nitbellaħ, għax inkun qed ngħid il-verità, ġifieri nkun qed ngħid is-sewwa. Imma inżomm ruħi lura biex ma jkunx hemm min jaħseb li jien xi ħaġa, tlu grazzi Mulej li tajtili dir-iskrittura, aktar minn dak li l-maħfija jew minn dak li jismani ngħid u li ma mmurx nintefaħ bija nnifsi minħabba fil-kobor tar-revelazzjonijiet. Thank you, Lord, li tajtili di vera tajjel il-Mulej din. Għax din ir-revelazzjoni ħantikom, din il-ħolma li ħantikom, mhux niftaħar fija nnifsi, imma niftaħar biss fil-Mulej, għax bħalma Pawlu ra il-ġenna ftit jimilu kelli revelazzjoni u anka ħolma ċara jingħalija l-ispirtu tiegħi kien jagħti il-ġenna, ma kienx sempliċiment ħolma. U nara ħafna nies, tapit ta' nies isu ground tal-futbol. U kulħadd jifraħ, u jifraħ, u jifraħ. Talli temm it-tiġrija. U jien qed nara kif ra Ġwanni, kif ra Pawlu, qed nara. In-nies qegħdin jifirħu li jagħmluha il-ġenna u sfidaw ix-xitan permezz tal-grazzja talla u permezz ta' Ġesu bdew jgħidu it's all about Jesus and nothing in this world is important because it's all about Jesus, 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 Jesus. And all the people were cheering wet nara, wet nara, wet nara. U l-Mulej jurini li n-nifsi fl-ispirtu. Għajdu li tixtiequ. Ma qatt ma rajtni sebeħek fil-ġisem. Fil-faċċ nħares li l-mera l-lum najt, maj. Libsa sabiħa men's viola, kif tafu intom il-purple tfisser priestly, għax fil-ġenna tibqa tagħmel l-istess xogħol li tagħmelha wara kollox jiena pastor. Nixtieqkom timmaġinaw l-libsa ta' Cinderella jekk dak id-dublet kbir, sabiħ. Twilu blikux sabiħ immensament. U dak għat, wow, jien. Dak il-ħin għat Wonder Woman, għax l-unika koruna li naf laqat rajt li ma kienx ta' vera ma li kelli kienet ta' veru bil-fossa diamanta taqbel mal-libsa, viola, fin-nofs. Kienet arra play tal-Wonder Woman, ġiri rajtu dik il-Wonder Woman, xil-koruna ma kienet ċaw, imma kienet fuq il-moħ.
Mux xirrajt għat, wow, għalek għattilkom għajdu li tridu x'taħseb li ġejta biex niftaħar fi għan nifsi, imma jnat najdilkom kif rajt li l-nifsi fl-spirtu. Għat, wow. Kulħadd sabiħ, marriċ nemmen. Xari kien twil skur. Għax ħan ikxef kollox, da xari isfar mux naturali. Jina xari huwa skur bi streaks ħomor. U hekk kien fil-ġenna, il-mulejra ġaġabni lura kif ħalaqni, ma rridux hekk, bil-blowrak paint, naturali, twil. Ħafna, kelli xari twil sawnek. Beda kon zaħira, u għat, my goodness, grazzi mulej. U missier, għal-kem ma rajtux, fl-spirtu, għajatli, u tani commission. ħanajdilkom kemm huwa worth it li ninvestu fl-ispirtu, jiena nemmen li tajjeli dik għall-kuraġġ tagħkom u tiegħi biex il-mument li nkun ħanaqta qalbi għajli għara xem lesta likom. Il-missiera jgħat li Alla volja ma rajtux. Ma fl-ispirtu kont naf. Tani bħal-fajl, dejjem xi fajlin, xi karti, biex nirrehearsja x'ħanajt. Għax il-mulej għazilni bħala pastor, bħala priest, minn dawk in-nies, biex nippreżenta iċ-ċerimonja ta' dawk li rnexxilhom jagħmluha fit-tiġrija spirituali. Għatlu mamma mija mulej, u qed narani nirrehearsja. U għet najt, u għet nisma. F'di l-okkazjoni tant sabiħa, taf inti meta jkun hemm xi ħaġa bħal miss xi ħaġa jew kella hemm okkażjoni kbira u ħadd tmur tippreżenta b'dik il-libsa. F'di l-okkażjoni tant sabiħa fejn nirringrazzjaw lil mulek qed nismani ta' dak li jagħmel magħna u bil-grazzja tiegħu irnexxinna nagħmluha u nisfidaw lil-ladu tagħna. Għandna l-fejn nifirħu n-nies cheering, grazzi Ġesu, grazzi mulek. Jesus. Wow. Kienet breathtaking f'taqbattajt. Għatlu grazzi mulej. Ma jistoqlix. Imma diet najdilkom. Għax il-premijiet li għandu l-mulej għalina. Fakritni din il-ħolma li kelli f'Pawlu. Meta qabel ma kienu se jaqtawlu rasu. Għal I have jien temmejt it-tiġrija. I have run the race. Issa, tistennini il-korona tal-ħajja. U veru, għax kien hemm il-kuruni, kien hemm iċ-ċertifikati, u kulħadd jifraħ li min issa l-qudiem il-ħajja ħatkun ferħ kbir. Paċi biss fi Kristu u l-għadu u d-dwejja kollu li aħna għaddejna ninsewħ, jiġi fix-xejja x'ladu taħt saqajna u kif tajdinna l-kelma, din id-daqxej ta' dbatija tissa qed lestilna glorja bla qis. Lesti li nkunu preparati biżejjed lil mument illi l-mulej ġej li jider li huwa fil-qrib ħafna. Li jider li huwa fil-qrib ta' ħafna. Għax qed naraw is-sinjali. L-istint tagħna l-aħwa huwa bħal Ġona. L-istint tagħna huwa li nagħmlu bil-kontra ta' dak li qalilna l-mulej. Jgħidilna biex ma nħablux rasna u mmorru in-naħa l-oħra. Noqogħdu ninkwetaw. Dak huwa l-istint tal-bniedem, għax il-bniedem huwa maħluq għalkemm ngħidu għax ġbija Alla jrid jitwieled minn ġdid biex kun ġbija Alla. Għax il-bniedem maħluq iġbed lew tuħux lem. U l-bniedem maħluq illi jekk tarkemm tgħidlu iżjed jisfida naturali. Hekk għamel Ġona le ma rridx immur hemm f'dik l-art imma mmur fin-naħa l-ora. Aħna kollha bħal Ġona. Imma d-differenza qiegħda. Li Ġona tafu li kienet belatu l-ħuta tafu l-istorja m'għandix għalfejn noqgħod nidħol fiha. Nidem. U mar fl-art li qallu l-mulej li għandu jmur.
Il-mulej illum fil-ħnina tiegħu qed jagħtina l-opportunità bħal Ġona biex nindmu. Biex din it-triq li aħna mexjin fiha induru minna u nibdew ma nħabblu rasna fuq xejn u nibdew nħallu kollox fidejk. Għax meta aħna nħabbru rasna u meta aħna nimxu bi-stress u bid-dwejja ma nkunux nafu li minflok qed inħallu fidejn Alla qed inħallu fidejna u l-affarijiet insolvuhom aħna. U dik hija idolatrija oħra. Idolatrija of self. Li jien poġġejt li nnifsi fin-nofs ta' ċirkostanzi. Minflok ħallejt li Alla ikun l-ewwel f'ħajti. Tifhmu għad l-iskrittura. Għaliex tajinna fil-kelma? Għax kieku kienet faċli. Jgħajtu ja kulħadd mi għamilha m'għandix għalfejn niktiba. Kittiba għax faċli mhijiex. Llum il-mulej jagħtina l-opportunità li nitbissmu bil-maltemp u sentikom 10 minuti fadalli għax hekk wiedkom. La volja għadni kif bdejt ma ħanajdilkom summary. 15 minutes, thank you. Għaxan naqra l-qoddim da posta. Mela. Sentikom 7 punti, 15 minutes, 15 minuta, ta' kif nistaw nidbismu fil-maltemp. U ma nħablu rasna fuq xej. Triduhom minn rrid tiktibhom, you're welcome, tiktibhom. Number 1, point 1. Li konna revelazzjoni, l-lum kollox fuq il-revelazzjoni, qed nitkellem, mhux fuq informazzjoni, ok? Li l-mulej tagħna huwa akbar miċ-ċirkostanzi tagħna. Mela jekk nibdew nkunu nafu dik b'revelation, ngħaddu minn xiex ngħaddu fil-ħajja tagħna, nafu li l-mulej huwa akbar u għalkemm il-mulej jgħidilna li l-bniedem talla jgħaddi minn tribulazzjonijiet kbar u veru, però minnhom joħroġna kollha. Kollha underlined. Mela jekk nafu li joħroġna minnhom kollha, minn issa l-qudiem se nibdew ngħixu ta' Kristjani reali u veru li jiġri x'jiġri ngħidu il-mulej huwa l-boss, il-mulej huwa control, mhux se nibqa' niddefes jien. Morru Salmi 33 vers 18 li jgħidlek. Ara, isma' xi ġmiel, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, għandna biża' Alla mhux nitwerru imma li nobduh fuq dawk li jittamaw. Fit-tjieba tiegħu biex jeħlishom. Min xi jrid jeħlisna? Mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Wow, aħna nafu li fl-Apokalissi hemm miktub li jiġi żmien fejn għal min ma jobdix lill-bestja u għal min ma jobdix u rrid jagħmel dak li jgħidlu hu, wieħed jispiċċa bil-ġuħ. Però hawnhekk il-mulet jgħidilna di l-weda, ħanżommu għall-weda. Fis-Salmi 33 jaħjihom fi żmien il-ġuħ mela ħajprovdilna u jeħlishom mill-mewt kemm naturali u iktar spiritwali. Dina l-ewwel ħaġa li Alla huwa akbar miċ-ċirkostanzi tagħna nixtieqkom iżidu magħha li l-qawwa infinita tal-mulej tissupera iċ-ċirkostanzi tagħna. Qawwa, mela ftitilu jiena bdejt billi għattilkom l-istess spirtu li qajjem il-Ġesu mill-imwiet jeġġa' fina. Qawwa dak. Wow. Duna qawwija. Mela jekk il-qawwa hija kbira, hija akbar minna, hija qawwa fuq kollox, il-mulej għandu qawwa. Li ċ-ċirkostanzi li għaddejja minnhom inti jew għaddej minnhom jiena, jisolvihom. Imma rrid ikollna ċertezza, mhux dubju. Għax bid-dubju tafu xi ġrala Eva, ċertezza. Tant irid ikollna ċertezza li jekk imorru kwotazzjonijiet jekk tridu tikdbuhom. Tikdbuhom. Marru Eżajja 40, vers 28. Ara x'tgħid, wow, xi ġmiel. Jaqgħu, ma tafx. Isma'w, lanqas ma smajt. Il-mulej u Alla ta' dejjem il-ħalliq tatru fl-art. Ma jaqat mela meta aħna nkunu għajjien nistgħu nżommu miegħu għalhekk standard. U ma jinketx. Smajtu għal-kelma tinket ma jinkwetax. L-erf tiegħu ma ssibx tarfu għax bravu għax għaref.
Vers 29 jgħidilna u li jagħti l-qawwa lil-lajjien, tossukom għajjinin kultant. Oh Lord. Jagħtina l-qawwa. Grazzi Ġesu. U jkattar il-qawwa lil min u bla saħħa mela anke jekk inti tkun marit jew fis-sodda jew bla saħħa jagħtik il-qawwa. Vers 30. Jintelqu żgħażagħ u jgħajjew għax żagħżugħ buli tajt dak għadu żagħżugħ kapaċi jiflaħ. No, il-mulet jgħidlek, iż-żagħżugħ jintelaq ukoll, jispiċċa, jiġi bla saħħa. Għaw żgħażagħ li jkunu bla saħħa u jgħajjew fl-aħjar tagħhom. Jotru l-irġiel, kemm rajna irġiel li mietu żgħar. Ma jfissirx li għadek żgħar mela anti buli. Imma dawk li jittamaw fil-mulej, ifmuha, x'weda jgħidilna? Jieħdu saħħithom mentalment u fiżikament, itellaw il-ġwienaħ bħal likely, jiġru bla ma jgħajjew u jimxu bla ma jintelqu. Triduhom daw l-affarijiet, mela bil-fors irridu niggranfaw mal-mulej, bil-fors irridu nifukaw fuq Ġesu mhux fuq iċ-ċirkostanzi tagħna. Ta' malajr ngħidilkom din l-istorja li kont qed nisma' ta' mara li jekk qed tikdeb qed nikdeb jien imma ma naħsibx deret li hija ġenwina nħobb nisma' naqra daw il-near death experiences jiena. Mara li kienet fil-wheelchair u waqt li kienet qed tagħmel l-operazzjoni mietet u telat il-ġenna u l-mulej għalladu mhux żmienek u raġa' ġaba għawesfel. U fil-ġenna l-ewwel ma sabit ruħha tiġri u bdiet tagħmel qalet kont bħal The Incredibles waqt li qed niġri qed nagħmel id-dawl bħal dad-dawl li hawn ma nafx bħal dad-dawlek li għawek. Għaw bħalu? Taf eħda. U waqt li għed tiġri għed tamel dak il-lajn ta' dawl. U għalet ħassejtni dak il-karattru, ma nafx għalet jismu, ta' The Incredibles, għaxek kienet jgħamil. U Ġesu ġiħdew għalla, tiħu pjaċir. Għallu tiċċajta, għallu fid-dinja jena ma stax nitċaqlaq fil-witcher. Alla ma se jkolli ngħidlek biex tmur testimoni għalija u tgħidilhom x'rajt u tgħidilhom xi smajt. U smajt it-testimonjanza tagħha, mara għada fil-wheelchair, però ferħana settir għax taf il-futur tagħha x'inhu fi Kristu. Taf li dan huwa vjaġġ qasir u skont kif se timxi qalet kemm nixtieq li jiena meta konet il-ġenna qalet dejt inħoss kemm nixtieq li jiena ħabbejt iżjed lil dawk li weġġawni. Qalet kemm nixtieq għax kont naf li kieku ħabbejt iżjed il-premji tiegħi fil-ġenna kienu se jkunu iżjed. Qalet issa I'm going to make up for it. Għax il-mulej jgħidilna ħobbu lil aħadu, ħobbu min jagħmilkom id-deni u mhux oqgħdu taħta. Il-mulej jgħidilna wkoll F'Iżajija illi hu għandu l-qawwa li tina s-serħan, li tina l-enerġija kollha li għandna u anke niftakru ħares dejjem lejn il-ħin illi hu kien l-istess Alla li firet the Red Sea. Meta kien hemm Mosè tafu l-istorja msentawal. Mela jekk kien kapaċi jifret il-Baħar l-Aħmar għall-poplu tiegħu, kemm aktar hu kapaċi jifret il-Baħar Mediterran għalik u għalija. L-istess Alla għadu ma nbidilx. It-tieni punt iktbuha. In-natura li ma tinbidilx ta' Alla hija l-ankra tagħna. Jekk imorru f'Malakija 3:6 naraw għax jien il-mulej li ma nitbiddilx. Għadni kif għattilkom bil-fom immissa qrajtilkom fl-iskrittura. Mela jekk Alla huwa kostanti kif kantajna nkada l-ewwel sewwa nafu illi n-natura ta' Alla ma titbiddel qatt u jekk nafu li ma titbiddel qatt huwa ankra għalina u nkunu fejn inkunu nistgħu nżommu maħna u nkunu kuntenti. Amen qed naġġel għax kemm rid ngħidilkom iżjed. Imma t-tielet waħda. Il-fidi tiegħek tiddetermina il-perspettiva tiegħek. Mela biex titbissem fil-maltemp se jiddependi mill-fidi tiegħek. Ejjew nimitaw nies bħal David meta kien għadu żgħir il-gwerra kontra Goliath, kontra Golija. Ma taħsibx li kienet il-fidi tiegħu li rebħitlu lil Golija. Taħseb hu kien żgħir bħal tikka compared ma' ġgant.
Imma l-perspettiva tal-fidi tiegħu kien jaf Alla minnu, kien jafu minnu fil-mulej, kienet tant kbira li mar u jgħid jien se nirbaħlu għax mhux jien niġġilidlu imma l-Ispirtu Alla fija ħajjiġġilidlu. Qed tifmu dik il-perspettiva li l-mulej rid ikonna, mhix perspettiva li forsi dak li jkun jgħidlek dax jaħseb li hu ta' grandiosity kif ngħidu fil-psikoloġija li jaħseb li hu xi ħaġa, imma perspettiva tal-mulej. Mela biex aħna verament nimxu l-qudiem u nitbismu fil-mentem, irid ikonna l-perspettiva spiritwali talla u mhux il-vista jew il-perspettiva naturali tagħna. Qed tifhmuni peress li qiegħda narġa' naqra. Ir-raba, ġa mort fir-raba. Iffoka fuq is-saħħa tal-mulej, mhux il-problemi tiegħek u fit-talb tiegħek ftakar li hija t-talb tiegħek huwa l-linja diretta tas-soluzzjoni tiegħek. Immaġina inti għandek telefon u tista' ċempel xi ħadd ta' fiduċja u taf li da xi ħadd ta' fiduċja se jgħinek biex toħroġ mill-problema. Isma' weħelt fil-lift, eżempju, all right? U hemm xi ħadd li qiegħed barra l-lift u jista' jafaslek il-bottuna u joħorġok minn dak id-djuq. Grazzi mulej ta' dik il-metafora ħarġet lissa. Mela bl-istess mod, it-talb hija l-linja diretta s-soluzzjoni tagħna għaliex? Għax il-mulej jgħidilna fl-iskrittura maġġuri tħabbu raskom fuq xejn imma fit-talb uru l-mulej dak li tridu jitikom is-sliem. Mela b'dak il-mod jiddependi minna wkoll. Is-soluzzjoni, il-mulej jista' kollox u s-soluzzjoni tagħna dejjem. Imma jiddependi x'namlu aħna u x'naħsbu aħna biex is-soluzzjoni tagħna mhux tiġi le biex tiġi malajr. Dik id-differenza. Qed tifhmuha? Għax wieħed kun jixtieq li pereżempju jixtri libsa, imma biex jixtri libsa jrid imur għand tal-ħanut jippruva u jkollu flus biex jixtriha. Tittamel xi ħaġa. Mela faith is an action. U meta inti tagħmel azzjoni li turi l-fidi, mela b'dak il-mod il-mulej tik is-soluzzjoni aktar malajr. Qed tifhmuni? Għalhekk jgħidilna with prayer and supplication and the peace of God surpasses all understanding. 5. L-aħħar 3. Ġa semmejt għandi reddi meta tilkom il-grazzja tal-Alla jiżjed minn suffiċjenti. Jekk konna revelazzjoni tagħha mhux ġast informazzjoni, nifmu li meta Pawlu kellu xewka, u ħanarawa hawnhekk, li kien ried u talab il-mulej biex ineħħielu, jista' jkun kienet il-persekuzzjoni, il-mulej ma neħħilux. Imma araw x'qallu. Fit-2 Korintin 2:7 għandna miktub hekk. Tqedit li xewka f'ġismi, messaġġier tas-Sitan biex joqgħod iniggiżni, ħalli ma nintefax. Fuq hekk li darbiet tlabt lill-mulej, taħseb li ma kienx kapaċi l-mulej jisimgħu biex jitidbiet minni. 9. Iżda ġifieri Alla ara x'wieġbu. Biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dajjef. Mela f'ċerta sitwazzjonijiet il-mulej jgħidilna il-grazzja tiegħi hija biżżejjed biex inti teleba ċirkostanza taqtax qalbek u tajt minix se nagħmilha għax il-mulej itina dak li ma jistħoqilniex biex insibu s-soluzzjoni tagħna. Qed tifhmuni? Il-grazzja hija l-imħabba kontinwa u s-support kontinwu tal-mulej li hija temma lina meta aħna nagħmlu x'nagħmlu nistgħu ma noġbruh u xorta iżomm il-weda tiegħu. U anke l-grazzja hija opportunità biex aħna nistgħu to shine kif jgħidu bl-Ingliż minn ċirkostanza u jkollna testimonjanza. Nixtieq ngħidilkom di malaj kont qed nitkellem mal-pastor fuq di u tħaqna fuq dalodu. Għax għalli aħna għalli fux qed titkellem għatlu fuq il-maltemp. Għalli aħna kreati u kellu raġun for adversity biex aħna nimxu bil-kontra tal-kurrent. Għalli ma l-problema qiegħda din li ċerta nies jimxu mal-kurrent. U meta jimxu mal-kurrent minflok isolvu l-problemi tagħhom iġibu problemi għalihom u tqawwal ta' madwarhom. Apparti għalina. Mela aħna rridu nsaqsu lilna nfusna, aħna fejn mixjin? Aħna qed inkunu veru l-melħ tal-art kif qalilna l-mulej li għandna nkunu biex nitbismu fil-maltemp. F'Mattew 5:13 Ġesu jgħidilna, intom il-melħ tal-art, imma jekk il-melħ jaqta'
biex jerġa' jieħu t-toma. Ma jibqa' tajb għal xejn. Iżjed ħlief jintrema barra u jintrifes min-nies. Mela aħna veru qed inkunu n-metta tal-art qed inżommu l-bandiera tal-Vittorja jew qed inżommu l-bandiera tal-għadu minn għalina li qed nimxu lem u nkunu qed nimxu law. Qed tifhmuni x'qed ngħidilkom u l-aħħar tnejn huma daw. Ejjew nifhmu b'revelazzjoni s-sitt waħda is-sinifikat tal-komunità u li xxirku fl-imkien. Għaliex hija importanti. Għax il-mulej jgħidilna mhux għax qed ngħid jien, l-ewwel Korintin 14 jgħid hekk, x'ingħidu mela ħuti? Meta intom tiltaqgħu, wieħed jista' jkollu xi salm. Ieħor jista' jkollu xi talima, ieħor jista' jkollu xi rivelazzjoni, ieħor xi kelma u kollha l-edifikazzjoni tal-Knisja. U Galatin 6:2 tgħidilna wkoll erfgħu it-tabijiet ta' xulxin u hekk kunu qegħdin tħarsu l-liġi ta' Kristu. Mela iva huwa importanti li meta ngħaddu minn ċerta ċirkostanzi niftħu qalbna mal-aħwa għax jistgħu jgħinuna l-mulej jista' jitkellem tru demm ukoll. Però noqogħdu attenti u nitolbu l-Ispirtu talla li ma' aħwa neqsmu qalbna magħhom. Għax ovvjament hemm aħwa li mhumiex mexxin mill-Ispirtu talla u jistgħu jużaw dak li inti tkun qed tgħidilhom for a purpose kontra tiegħek. Minn dawn aħna rajna ħafna, però nixtieq minn hawnhekk nirringrazzja l-Alla tal-aħwa ġenwini, verament li l-mulej laqqani magħhom anke f'din il-Knisja, sewwa li enuni anke jiena l-ewwel waħda li l-ewwel waħda fi żmien tal-maltemp tiegħi. Ngħidilkom grazzi min hu jaf, min huma jafu u nirringrazzja l-Alla likom. Is-seba' waħda, l-aħħar waħda, bl-Ingliż ħanajdilkom ukoll embrace the role of the Holy Spirit to overcome your problems. Ilqaw il-wol tal-Ispirtu Santu biex tissuperaw il-problemi tagħkom. Għaliex qed ngħid? Għax waħedna ma nistgħu nagħmlu xejn. Imma bdejt bl-Ispirtu Talla, qawwi fina dunamis li qajjem il-mulej mill-imwiet u ħanispiċċa bl-Ispirtu Talla. Għaliex huwa l-Ispirtu Talla li jsolvilna l-problemi. Kif? L-Ispirtu min-naħa tiegħu il-kelma Talla tgħidilna jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna għax aħna qasbis nafu nitolbu kif imiss. Naġġel. Imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu bit-tnejjid li ma jistax jitfisser bil-kliem. Il-kelma Talla turina li l-Ispirtu Santu huwa dak li jallimna Ġesu Kristu minnu. U meta nsiru nafu u minnu hemmhekk biss nistgħu nfaħruh għal dak li hu u mhux neċessarjament biss għal dak li jagħmel. Qed tifhmuni? Battuhom daw is-seba' punti. Mela naraw illi tal-aħħarija il-qarwol tal-Ispirtu Santu biex tissupera il-problemi tiegħek. Dawn is-seba' veritajiet huma ispirazzjoni ħanerġa' nirrepetihom. Number 1, nifmu il-qawwa infinita tal-mulej fuq iċ-ċirkostanzi. It-tieni waħda li Alla huwa l-ankra tagħna. It-tielet waħda li l-fidi tagħna tiddetermina kemm il-problema tagħna narawha solvuta malajr. Ir-raba waħda, it-talb huwa importanti bħala linja diretta biex insolvu l-problemi. Il-ħames waħda, ejjew niftakru li l-grazzja tal-Alla jiżjed minn biżżejjed biex ikonna soluzzjoni. Is-sitt waħda, ejjew nifmu li l-mulej jitkellem anka permezz tal-komunità u permezz tal-aħwa li huma ġenwini u għandhom l-istess Spirtu tal-Alla. U s-seba' waħda, ejjew we embrace l-Ispirtu Santu biex permezz tiegħu jtina l-grazzja li nkunu kif jgħidu bl-Ingliż problem solvers u mhux problem people. Tajjeb? Għalhekk nixtieq illi kont se nagħmel diskohra ma tantx għandi dak il-ħin, però nixtieqkom illi tqumu bil-wifqa ħalli nagħmlu din ir-repentance li l-mulej illum qed itina ċans li nagħmluha permezz tal-qawwa tal-imħabba tiegħu. Li kif għattilkom fil-bidu għal dawk li ma semawniex ngħid li l-mulej kellimni fuq li ngħidilkom mhux biss li u jħobna, imma irrid li ngħidilkom li biex ikonna revelazzjoni ġdida ta' dak li l-kelma Talla tajt. Meta nkunu nafu x'qawwa għandna ġo fina nissuperaw iċ-ċirkostanzi tagħna permezz tal-mulej Ġesu li tina l-grazzja. Għalhekk ejja nitolbu flimkien u ngħidu dan il-kliem.
وانتم تستو تجوينيونا وكل في اليوتيوب وفي الفيسبوك لو النت الكلمة تلا تايت لدو كل اللي يراو الجسو بحال السيت والسالفاتور تاعهم ويندموا كل من نبيتهم ويعفروا تاعهم هي السلطنة تلا هي دقسك سمبليتشي وعليك فلمكين ما طلبة السالفاتيوني نستو فلمكين نايدو دين الطلبة انديمة فوق كامل دربة انكوتاينا كامل دربة ما خلينش في دينا الله ودخلنا لنا نفوسنا في النفس ولك مولاي جسو نشتاق نرنغراتياك تا دين الكلمة اللي بوجيت لي في قلبي الليلة مولاي جسو نشتاق نرنغراتياك مولاي جسو تا داون لهوة اللي جاو بحجارهم باش يسمعوا الكلمة تياك نطلبك عليهم كلها مولاي جسو اللي عينيهم سبيريتوالي يكونوا مفتوحة على دي الكلمة اللي تايتني اللي ودنيهم سبيريتوالي وكل يكونوا مفتوحة مولاي جسو على دين الكلمة ونطلبك من السر انديما فيرا نطلبك مغفرة مولاي جسو من القلب من نت من القلب تاعنا تكمل دربة تستو تايدوها معي تستو تايدوها انتم في قلبكم كيف تشتيقوا نطلبك جسو مغفرة تكمل دربة ما بوجينيش ليلك الأول إما بوجينا لنا نفوسنا والخصبية تاعنا والإيموشنية تاعنا بحالة الأول في الحياة تاعنا أحفرنا مولاي جسو لإدولاترية القلب ولإدولاترية السلف مولاي جسو وتينا الجراتيا فيرو باش نحرسوا ليك بحالة لانكراتانا باش نحرسوا ليك مسير بحالة داك اللي كاباتشي سولفي كل بروبليما كل مالتمب واللي كاباتشي تينا باش ندبسمو في المالتمب وباش ما ننكوتاو فوق شيء نطلبك مسير الجراتيا لنكونوا جنويني في القلب تاعنا مولاي حسيب نالستي المومنت اللي تجي علينا ونطلبك مولاي جسو الجراتيا اللي تجيبنا في طريقاتنا قهوة اللي فيرو يحبونا بالمحبة تياك مش بالمحبة كرنالي ما بالمحبة الاسبيرتو تياك عش المحبة تياك مولاي جسو هي محبة اللي فيرو عين أتمرات ودنا أتمسمات إما permezz الاسبيرتو تياك مولاي جسو فينا انت تينا الاستاذ جراتيا عش نعفو للجراتيا تياك هي sufficienti علينا مولاي جسو أين لفيرو يكون ريفيلاتيوني لإنتي بحال السيت تحيتنا لإنتي بنالا الحي ليكون ريفيلاتيوني تداك الدم بوتنسيوس وفيرو قوي اللي يستيسولفي كل بروبليما واللي يافتش الشيطان ويجيبه في الشيء أين مولاي جسو باش نقرأ فوميك بحالا يهوه نسي مولاي جسو داك الستاندرد داك البنر مولاي جسو اللي احنا نزمو فيكتوريا فيك كونترا العدو وباش ما نمروش النها الاخرى نطلبك الجراتيا مولاي جسو اللي احنا ما نتقرقوش مولاي اللي نحسبوا اللي ماشيين سوا ما نكونوش قاعدين ماشيين سوا مولاي جسو على جراتسي مسير عشان انت تايدنا لفين ام لنديما فيرو تا داون لافاريات اللي احنا تكلمنا انت ترجع تلقانا بديك مفتوحه لورا ليك ونكونوا بيوت بحسلش من داك الأحمر سكارلات تدنوبت تاعنا مولاي جسو تعملومنا دني إيفا أنت تعملنا دني احنا ما احناش دني مولاي جسو إما أنت السيبنا مش بس دني نطلبك الجراتيا تديك السالفاتيوني تانت صبيحة مولاي جسو لنلستو التجرية مولاي جسو تلاخر إما وكل اللي احنا نكونوا نستو نراو البريميات اللي انت لستيت علينا القدسين مولاي جسو permezz tal-obbedjenza tagħna f'dil art. Tina l-grazzja mulej Ġesu biex nomu u anka nimxu fuq il-maltemp, nitbisfu fil-maltemp u ma nħabblu rasna fuq xejn. Imma f'kollox inħallu f'idejk. Nitlob dan f'isem Ġesu Kristu. Amen u alleluja. Għafaw.